Dan huwa gvern li jwettaq li f'sena waħda biss wettaq iktar minn 33% mill-wedid tiegħu. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat l-erba' filgħaxija f'attività politika f'Birsebbuġa. Ħbib tiegħi, dan mhuwiex gvern li jgħidilkom ħajraħħas l-income tax u ma jagħmilx, dan huwa gvern li jwettaq dak kollu li jgħid din-leġislatura ħawwet huwa. Fil-waqt li qabel konna mdorrijin bi gvernijiet li jwedu ħafna qabel l-elezzjoni u wara ma jwettqux dak li jwedu, issa l-poplu stemba għal-gvern li beda jaħdem minn dakinhar stess li ngħata l-fiduċja. Ir-riżultati qegħdin jidhru fl-istatistika, jidhru f'dak li jgħidu l-barranin, imma aktar importanti minn hekk jinħassu f'bwietkom. Il-Prim Ministru qal il-miżuri li ħall-Gvern fl-ewwel sena kienu mirati kollha kemm huma biex tittejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Budget tant tajjeb li l-kap tal-Oppożizzjoni qal li dak kien għax ġejja l-elezzjoni. U l-kap tal-Oppożizzjoni weġibtu nerġa' ngħidlu mela stenna biex tara il-budget ta' din is-sena se jkun. Tenna li l-Oppożizzjoni bassret bailout u minflok l-ekonomija kibret b'4 darbiet. L-uniċi nies li qed jitolbu għal bailout huwa il-Partit Nazzjonalista għalih stess għax ma jistax laqqas iħallas lil ħaddiema tiegħu. U jekk inti laqqas taf tmexxi l-finanzi ta' partit, kif tista' taf dak li tmexxi l-finanzi ta' pajjiż? Stieden lil poplu biex f'din l-elezzjoni jiġġudika lil Partit Laburista bliema mod jippreferi, fuq il-kandidati li qed jipproponi, fuq il-politika dwar l-Ewropa jew fuq dak li jagħmel il-Gvern fl-ewwel sena. Qal li l-Partit Laburista jixtieq jara Ewropa iktar soċjali li ma tieħux ħsieb biss il-kbir nett u tinsa liż-żgħir u l-batut. Qal li ħadd ieħor prova jxewwex lin-nies ta' Birsebbuġa u d-distrett. Dan fil-waqt li l-Gvern preċedenti ċaħħad lill-Kunsill ta' Birsebbuġa minn 800,000 euro. Immaġinaw f'Birsebbuġa x'tista' tagħmel irkejjux hekk biex 800,000 euro. Immaġina x'tista' tagħmel b'800,000 euro. U fil-waqt li l-Gvern qed jaħdem biex jagħti kwalità ta' ħajja aħjar lil Maltin u l-Lawċin, fuq xiex tista' tiġġudika lill-Oppożizzjoni? L-Oppożizzjoni fuq xiex tista' tiġġudika? Vot tas-Civil Union fejn astjenew, vot jew tal-inqas il-kwistjoni tal-kaċċa fejn qed jgħidu mhux ħanieħdu pożizzjoni u kafetterija li ma saritx. Fuq hekk tista' tiġġudikhom. Fuq hekk. Qal li min-naħa l-oħra dan il-Gvern qed jaħdem għal bidla aħjar u tenna li l-Gvern se jkompli jwettaq dak li wiegħed għaliex dan huwa Gvern li jwettaq. Nerġa' ħeġġeġkom minn qalbi. Fl-24 ta' Mejju li ġej, kulħadd joħroġ jivvota u joħroġ u jikkonvinċi nies oħra miegħu għal-vot għal-kandidati kollha tal-Partit Laburista, vot biex nuru li Malta hija enerġija pożittiva.